الفلوق. كيف انتو خنزير؟ بونجو بħalissa 8:10 meta ġiet ngħajjed għax din hija durijiet però ħammur ix-xogħol, ħammur l-uffiċċju llum inta wasna ħafna ħjar avolja stembaħ xi 6:30 ta' filgħodu. Meħe is-sola ma tix daqshekk gravi so qed ħammur xogħol illum għaliex inni ġimgħa naħseb it-tlieta l-aħħar li mur ta' l-uffiċċju. So ħammur biex ma jmurx jaħsbu li I'm faking it jew hekk. So ħanurikom l-outfit illum. Araw il-vlog. Dal-ewwel darba li qed nilbsu, ċoe l-ewwel darba li lbistu, is-sibt l-għadda biex nieħu Instagram story biex tibgħu nitfa' teaser ta' vlogmas imma llum actually l-ewwel darba li I'm going to wear it out. Una twil to be honest. Basikament għandu lil wem fuq u miktub Last Christmas. U minix ċerta naħseb l-ewwel vlog jew sweater jew xi ħaġa tal-miliet li qatt kelli as a grown up. So għax meta kont żgħira probably kelli xi wieħed. Ma nafrux lejm nilbsu bil-flokk abjad minn taħt. Tinħossni very teenager hekk għax bħalissa teenagers naħseb naqa' moda li jilbsu hekk. Imma ovvjament mhux ħammur bit-t-shirt biss għax il-bord. Bħalissa qed nistenna dan jesporta. Naħseb baqgħu forsi xi 5 minutes, hopefully mhux iktar. Ma irrid napplowdjah għaliex illum mhux ħajkolli ċans I go over the edit biex nara li okay, so irrid napplowdjah. U tilħaq tira uħti u tini l-opinjoni tagħha hekk għax uħti naqra l-assistant in this process. Ġilli nbatilha l-videos qabel biex taru meta ma jkollix ċans I go over them. U tgħidli jekk għamilx żbalji jew hekk. Anyways, ħanipakki l-affarijiet fil-basket. Is-soltu l-overnight oats u llum għandi rġajt dak ir-ross bit-ton ta' żejt, il-kwark tas-soltu u ħanieħu l-għasel u għandi l-ginger hawnhekk. Ħanħodkom bejn ix-xogħol, però probabbli qasna fil-mija xejn. Inkellimkom matul il-ġurnata. Hello, so tħalt meeting room bħalissa il-ħin tal-ikel. U bħal nhar ta' tlieta ma nikolx mat-tim għax il-mommi tkun qed għand in-nanna u mommi u n-nannu msomma m'għandhomx smartphone u m'għandhomx internet so ma nistax nagħmel video call magħhom. So bħallum inċemplilhom u ħanaraw taqbaġġ u x'edem. U actually araw is-soltu npoġġi fuq da u di rota. How to get the exercise in. Calling insomma. Also rigward il-vlog. Xaħat t-xol għalli it's too early for Christmas. Għax hawnhekk they get up għal-miliet wara l-5 ta' Diċembru li jiġi nhar il-ħamis. Peress li jiċċelebraw Sinterklaas l-ewwel. U jiena qedlu sorry mal-Maltin għandna regoli differenti u jiena malli jiġi Diċembru full on Christmas spirit. Anka qabel anzi. Ħarġa nċemplilla ma nafx għalla ma qabdix probably qed tixtrila. Għax innana dejjem tibqa' tixtri. Nara qabdu. Oh my god, xħatibda. Mwazlet. Mwahlet. Kif wahlet. S-ġuwi memx reception tajba. Il-gwaw irridu jagħmlu xi ħaġa. Unin. Lallu, jisu Voldemort ġi f'dan in-nannu. Inti mhux tismana? Qed jeħel nan. Qed jeħel. Mela ħandi fil-mar tal-ħamara. Xikrot dawl. Issa mix-xogħol ħammur nixtri issa ħammur Lidl u jambo xirt nixtri l-affarijiet għall-Christmas vlogs. Kont qed ngħid xi fatrix mill-lift u kien hemm in-nies. Ġil-ġimgħa nagħmlu l-Christmas vlogs, ovvjament, bil-fors. Rid imur nixtri l-affarijiet għax m'għandix kollox biex nagħmelhom. Għax ma kontx xtrajthom għax insejt. Strejt id-dar u biddel biex mmorru l-ġim. So xirja li dan, issa jambo u irrid jinfitax il-condensed milk. Nispera li għandhom, l-website qalu li għandhom tal-brands tas-supermarket. So hopefully insibu. Sibtu. Dan. Tana. Ejja, umminem, ħaniftu l-advent calendar. Basta, ħaniftħu, FIFA. Morġi.
Għaraw naqta. Kif intefa, ħanitfa kek. Għajjejt, ġurnata xogħol Madonna, naqta l-ġebel. Naqta. X'ħaniftu minn kek. Kemm baqal? Xi 2 minutes. Ok, lest FIFA fl-aħħar. Lift. Ma nistax ngħid. Lift, lef. Ejja, għampartu l-lum. Għampartu, għax il-raġel li rrit partat. Għax għandi għabdet Kinder l-lum. Kinder Bueno. Ok, nikun xi favoriti fej. Mela probably daqqa, bajdu daqqa. Li xini? Acorn. Sallut. Pre-gym. Aħħum tajba. Kemm intu ħansir? Ma! Jaħsbu li qasni timak. Ma, għala tgħid xi ħaġa tikol id-doppju tiegħi. Anyway, sa nibda nlesti għal-ġim. U taf xiex ħanurikom. Għamilt Black Friday order minn Able. Ma nafx tafux xinu. I mean dik tara n-nisa. Għax naħseb l-ġil ma tanċi darsom. Imma xtrajt xi ġimwer ġdid, għax kelli bżonn nixtri ġimwer ġdid, għax ma kellix biżżejjed leggings. Meta naħslu insomma kont nisbu ġemra leggings. I mean, ma kellix bżonn nixtri 4. Ma xtrajt 4. So ħanurikom, wieħed minnhom tu bjonissija tal-ħasila x'ilbistu il-bieraħ u naqa' twila x'da flared leggings u jienu nimxi insomma il-ħġibtu żibel għandi bżonnhom illum il-kaffa. Ma ġibdu daw it-tlieta, ma nafx qed jidru il-colors. Ħanurikom f'na iktar dawl. Insomma, da fil-kamera tidir iktar ċar milli hu u nqaskur. Dan green u dan kannella. U xtrajt flok ukoll wieħed. Għax flokiet ma kellix bżonn daqshekk għax għandi ftit biex inbiddel. Da, għandu miktub Able hawnhekk. Raġbuni, ħanżanżan l-aħdar naħseb illum. U naħseb nilbes il-flok ukoll, il-flok vera fit sabiħa. Ma nafx x'qed taraw sew il-kulur, to be honest. Ma qisu forest green. Dan l-Staple Collection minn għalija minn xan il-first ċerta. U il-leggings, il-Balance Seamless V3 li għandina il-V2 u to be honest rajt li kien ħafna improvement fil-materjal u fil-fittu hekk. Nice fit, I like it. Anyways, ninkellimkom qisu sija u nofs oħra. Xetli? X'nasarħu xi tajba. Basta? Għaxara xeħrix tien. Veru. Għandik bitċa. Mela jek rajtu l-vlog tal-Italja tafu l-jommi ġabatilna Christmas vlog. U kien insomma kbir, kważi, għazdi sħiħa. U kont naf li Daniel ħajbilaw f'jumejn. Jamilek li kintu. Il-bira spiċċawtu. U il-bira, kiddib. Il-bira, le, mux il-bira. Il-bira ġejt titlobni għax kont ġakiltu. Ġifiri l-ħat. Fġimma sparixxa u kellna tneje, ġifiri wieħed sħiħ kielu fġimma. U qasamtom minn nofs biex żgur ikolli n-nofs tiegħi n-nofs tiegħu. U jiena baqa' li daqshekk. Nara naqa' taħx tagħmel di, toqgħod tissepara li kien. Għax tispiċċa tieħu kollox mela kun il-ħin kollu d-daru. Għax jaħdem mid-dar. Allura mbagħad x'nagħmel? Niġi ma nsibux. Mhux vera qatt ma ħadlek. Li għalli naf imma li kieku ma qsamtomx u separajthom kont tispiċċa tieħu Christmas box ħieħu. Inti biċċa. Xina naqsa. Ħajja. X'għandek tgħid? Mhux l-kbira. Thank you, please. Cheers ma. Issa this week naħseb għara taħbat rasek. This week ħanamlu maħna. Qed immeġla. Fassoltu. So issa ħanilabu l-loba fuq il-PlayStation. Mela Daniel nizzel dil-loba. Xtrajt għalik. U xtrajta nizzila bxej. Mhux vera. Għara Christmas tree kemm sabiħa. Nizzel dil-loba kien issuġġeri li wieħed jaħdem miegħi kien jaħdem miegħi insomma meta kont naħdem Malta. U ilna ngħidu ħnilabu għassa jiena please ma tantx naf nuża joystick. Ġifieri ma tantx naf nilab. So ħatkun interessanti biex naraw kif It takes one jisimha l-loba. It takes two jisimha. Mala, it takes one. Uj wara ġatta diċċajta. Di mhix ewla. Le, le. Kif nixjela? Mhux issa.
Co-op il-logħba sewwa mhux competition għax jiena idejquni competitive games fuq il-PlayStation għax ma Ixela. Kif? Qasdi. No, it was today. I'm working tomorrow. But it's Saturday. I know, I've got to work overtime. Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing? Oh, just like that? Yeah. Drama. Worldwide bestseller and the expert on love. Your daughter Zumuru fejn tifla. Mhux fejn. Issa li universit tal-hom. Fejn. Fej għatin. Ma kif ma tafx Ma fejda. Tistej li fejn tħalt. Għana ħabru għasna b'noħroċ. Mowċ, le! Mowċ. Mux għalissa. Oh, diġa. Yes, Samia! Time to finish this. Prova taqax. No promises. Rose! Hurry! Mela, for context jien il-marateni l-raġel. Chiama! Ewwejja! Tempa. Ewwejja! Ejja, partu. Ma jiena xirrit nagħmel. Alright, Just direction. alright. Help me bring Ejja, it. kena dux There you go. Kemna nilħabu. Tajjejt, l-10 u 10 bħalissa. Illa-lu, vera ġbitni, ġbitek int. Tajba ħafna. U għja minn ġasek ħazina, mitna. Vera easy game to play, tamma, beginner's type. Ma cool li co-op, ħad gost. Again, għal min forsi interessat, forsi jem xaħat hop jilab u għek, it takes two jisma, it's a good co-op game. Jek xaħat jiddeja jilab competitive games fuq il-PlayStation għax ma jafx jilab bħali. It's fun. U cool għax challenges u għek xiftit minnu ma jtikx hints, t-profa t-skopri inti xiftit tamel. Puzzle game. Puzzle game, eżattu, fun. Mor fis-saddaħi. Naħseb illum ma tantx filmi għajt, to be honest. Naħseb kienet boring day għalikom biex issegwuni llum. Imma, I mean, again, ġurnata normali. Probably għaf ikun 10 minutes video. Għada ma. Għada, taf xħan għamlu? Christmas dogs. Le, mux għada Christmas vlogs. Għada, mur Albert Heijn. U għan ixtri ħafna festive food u snacks ta' għek tal-Olanda. U għan ipruvawom. U we're going to rate them. Okay. So għada food related video għal minn hobby għara li kell. Morru fis-soddissa. Anka jena. Dinnas. Għafolja nixtiq naqra ċepter qabel ma naqra. Illum good night. Good night. Good night, nis. Bad night. Tinsawx tħallu like u tamlu subscribe u narawkom għada għal-raba ġurnata ta' vlogmas. Good night.